Il-Partit Laburista għażel li jibda din il-kampanja elettorali b'mod innovattiv u f'nofs il-lejl ta' 2 ta' Jannar il-mexxej Laburista Joseph Muscat nieda lajta tal-Partit Laburista Malta tagħna l-koll. Dakinhar stess iż-żewġ partiti politiċi organizzaw l-ewwel attività tal-massa bil-Partit Laburista jażel il-waterfront tal-Belt biex jorganizza l-Masreli filwaqt li l-Partit Nazzjonalista laqqa l-partitarji tiegħu fid-Dar Ċentrali. It-tlieta l-Partit Laburista ħabbar il-proposta li bija se jraħħas il-kontijiet tad-dawlu l-ilma biex imbagħad filgħaxija żewġ partiti politiċi organizzaw l-ewwel attività tagħhom taħt it-tinda. L-erba' waqt business breakfast, il-Partit Laburista laqqa lill-imsieħba soċjali u dawk interessati biex jiddiskutu l-proposta tiegħu għar-roħ sostanzjali fil-kontijiet tad-dawlu l-ilma li ma proposta ntlaqet b'mod pożittiv minn dawk preżenti. U b'reazzjoni għal dan il-Prim Ministru mill-Ġermanja qal li huwa wkoll irid iraħħas il-kontijiet tad-dawlu l-ilma. Il-ħamis filgħodu l-Partit Laburista organizza Business Forum, iżda l-attività prinċipali kienet filgħaxija fejn hemmhekk folla kbira ta' żgħażagħ tat merħba lil Joseph Muscat. Dakinhar stess filgħaxija l-Partit Nazzjonalista laqqa l-Kunsill Ġenerali Straordinarju ħalli jiddiskuti u japprova l-manifest elettorali. Il-ġimgħa l-mexxej tal-Partit Laburista kompla jippreżenta aktar proposti. Filgħodu għaltaqa' ma' xi ġenituri u filgħaxija attenda l-affarijiet tagħna qed idowma f'Marsa Xlokk. Is-sibt il-mexxej Laburista żar qatt ta' monumenti li jfakru ġrajiet differenti tal-istorja ta' pajjiżna, imbagħad wara nofsinhar attenda u preżenta qatt ta' proposti biex persuni omosessuali, bisessuali u transgender jiġu mħarsu jingħataw dak li huwa tagħhom bidritt. Minnaħa l-oħra l-Kap Nazzjonalista qatt ta' dan il-jum f'Għawdex filgħodu jżur lil tal-ħwienet u filgħaxija jinawgura l-biċċerija li reġgħet fitħet wara 8 snin. Il-ħadd filgħodu l-Partit Nazzjonalista organizza laqgħa taħt it-tinda fin-Nadur f'Għawdex u l-Partit Laburista żamm l-ewwel mass meeting tiegħu fir-Rabba ta' Għawdex.